Kuljum il-linja 179 tirċievi mal-50 telefonata. B'ħafna minn dawk li jagħmlu użu mis-servizz huma nies li jkunu jridu jgħidu kelma. Xi ħaġa li toħroġ fid-der il-problema tas-solitudni. Dan sostnietu Svetlana Buttigieg li hija s-Service Area Leader fi ħdan l-Aġenzija Appoġġ. Is-soċjetà qed tieħu trends differenti. Illum il-ħajja saret maġla ħafna u s-solitudni mhijiex biss illi l-persuna tkun tgħix weħedha, imma jista' jkun tkun tgħix f'dar mimlija nies u xorta tħossok waħdek. Xorta tħossok li ħadd mu qed jifhmek. U hemmhekk fejn jidħol is-support line. L-għan tas-support line huwa li jingħata spazju sigur u komdu fejn wieħed jista' jaqsam ħsibijietu u l-problemi tiegħu b'mod anonimu u konfidenzjali ma' professjonisti f'dan il-qasam. Svetlana spjegat kif huma jidentifikaw telefonata ġenwina minn oħra, grazzi għal taħriġ intensiv li jingħata lit-tim kollu. Ġeneralment min iċempel hawnhekk ikollu ħafna biża', ikollu ħafna ansjetà u jkun għaddej minn problema li tkun pjuttost serja. Għalhekk inti tibda tħoss li l-persuna hija tassew muġwa u tassew tkun għaddejja minn xi ħaġa illi għalija tkun waħda kbira. Spjegat ukoll il-proċess li jsir wara kull telefonata ġenwina li tasal għandhom u saħqet kemm huwa ta' importanza li timxi mal-pass tal-persuna li resqet il-quddiem. Jekk il-persuna tkun tixtieq illi ġast titkellem fuq il-problema, aħna ħan nirrispettaw l-idea tal-persuna u ħankunu hemm magħha mingħajr ma niġġudikawha. Min-naħa l-oħra jekk il-persuna tkun tixtieq li tiġi riferuta għal servizzi oħrajn, servizzi ta' social work pereżempju, inkunu nistgħu ngħadduha mbagħad għal servizzi oħra fl-istess aġenzija ta' Terz ta' dawk li jċemplu huma persuni li jkunu jridu xi ħadd min jismahom. It-tieni l-aktar talba komuni hija dwar is-servizzi li toffri l-Aġenzija Appoġġ. Svetlana kompli tittenni kif diversi klijenti iċemplu għax ikollhom aktar minn sitwazzjoni waħda fuq idejhom. U hemmhekk din għadha priorità każ każ, fl-aħjar interess tal-individwu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.